Nibdew deħlin fil-fażi finali tar-restawr ta' dan il-WL tal-1941, avvanzajna mhux ħażin fil-fatt mill-aħħar feature li raw it-telespettaturi inti preparajt ħafna groundwork ħalli llum nistgħu immexxu l-qudiem. Illum x'għandna ppjanat? Mela, illum nlestu il-parti tal-clutch, ġifieri ħanalqu din il-parti ta' hekk, inwaħħlu il-brackets li magħhom sejħlu il-footrests ta' żewġ naħat, inwaħħlu l-coil, ħalli nkunu nistgħu nkomplu bil-wiring, nistgħu nwaħħlu s-sit ukoll. U semmejt l-oil tank. Eżatt, nagħmlu speedo cable u nwaħħlu l-oil tank li huwa n-naħa tal-lemin tat-tank biex inkunu nistgħu nippreparaw il-pajpijiet. Aġenda twila, ħjar nibdew. Nxamlu unħamġilejna x'taħseb. Mela, l-aħħar darba laqna l-clutch u l-estejnieħ. Sattjajna attention tal-katina. Taraħ jibda jieħu l-forma sa. Sejħu tem, eżatt. Jibda jieħu xejra differenti. Naħseb f'din il-fażi mbagħad ukoll tibda tirrealizza jekk tul is-snin saru xi kambjamenti b'niedem jiena fis-servizzi għall-mutur u forsi uża xi part li kienet iktar kurrenti fil-perjodu meta kienet isir xogħol milli meta ħareġ il-mutur. Fil-fatt meta jgħan kun qed nerġa' narma l-affarijiet, nagħmel referenza għall-kodba u għar-ritratti u ħafna drabi qed insib illi kien hemm ċertu affarijiet illi tul iż-żminijiet forsi wieħed għamel xi ħaġa biex illapazza. Mela dan huwa l-coil li kellu l-mutur li qed tittib ta' bracket u dan huwa l-coil li suppost għandu. Hawnhekk naħseb ir-raġuni ċara għaliex sabu tal-krom Ovvjament, dan it-tip ta' motur. Imma fil-fatt ma kienx hekk fil-1941, allura aħna issa narmawlu dak li suppost ħareġ bih. Qed nara l-wiring huwa kompletament ġdid. Iva, ħafna mill-wiring bdiltu għaliex kien hemm kif rajna fil-bidu meta kont qiegħed inżarma l-mutur. Kien hemm ħafna mill-wiring li kien magħmul b'dawn it-terminals tal-plastik. Kien hemm xi wires illi meta bdejt nawġhom bdew ukoll jinqasmu. Allura rnexxiel insib harness tal-epoka, jiġifieri bil-kulur tal-wires kif suppost, il-wires bil-insulation tad-drap. Eżatt, jiġifieri ddeċidejt illi ma noħux riski u naqbad kif kont fiż-żifna nibdel kollox. Innotajt hawnhekk per każu fejn għandek il-wiring miexi mat-tubu. Da tape użajt? Dak huwa tape partikolari, huwa tape ta' drap. Ta' drap. Ovvjament dak iż-żmien ma kienx jużaw cable ties. Cable ties. Le, fil-fatt kien jintuża dan it-tip ta' tape, fabric tape biex iżomm il-wires fil-post u wkoll wire clips li jkunu clips tal-ħadid li għandi xi ħaġa minnhom ġejja li kienu jintużaw biex jorbtu l-wires in-naħa ta' wara tal-frame u anke n-naħa ta' quddiem. Rajt li waħħalt il-dashboard ukoll? Waħħalt il-dashboard biex inkun nista' nagħmel ħafna xogħol fuq il-wiring. Ovvjament il-wiring il-maġġor parti tiegħu jispiċċa fejn dak l-switch li huwa 5-position switch li inti għandek dawwartu l-ewwel waħda kull ma tajt huwa elettriku għall-ignition system. Right? Biex inti l-elettriku kollu li qed jiġġenera l-magna ħajmur biex jistartja l-motur. U mbagħad la darba inti startjajt iddawwar switch darba oħra u tixel il-fanal ta' quddiem u l-fanal ta' wara. Għax indicators dak iż-żmien ma kellux. Meta xtajt il-motur ma kelli ġibla ċavetta. Allura sibt barrel bit-ċavetta ġdida. Ix fil-verità ċavetta m'għandix il-funzjoni li tistartja l-motur. Dal-każ iċ-ċavetta tintuża biex wieħed isakkar is-switch biex ma jdurx. Inti biex tistartja l-motur tiddawwar hekk. Biċ-ċavetta dak ma jdurx, jiġifieri.
jekk impoġġu ċavetta, hekk ma jdurx. Il-motur ġibi floorboards tal-ħadid. U fil-fatt konna qed niddiskutu jekk tisbaħħhom Jekk nisbaħħhom jew le. Però mbagħad sibt illi dat tip ta' floorboards tal-ħadid ma ħarġux mal-motur WL li kien għaċ-CV. Il-floorboards li kien ħareġ bih kellhom wiċċ ta' rubber, ġifieri kienu bħal daw, letteralment, però kellhom biċċa rubber bl-studs marbuta miegħu. Fl-1943 ħabba nuqqas ta' rubber meta bdiet il-gwerra. Dol jemlhom tal-ħadid, però rnexxiel insib set floorboards tar-rubber bil-marki kif suppost u id-darba li jmiss kalla jrid ikunu waslu u narmawhom. Hekk qiegħed tara Tonio kif qed jaħdem il-klaċċ bil-moviment tal-pedala. Issa nissettjawh ta' mal-ħin ġifieri. Għax bħalissa pereżempju m'għandu xejn laxk. Issa nurik kif tissettjaħ minn hawnhekk mela meta jkollna l-floorboard fil-post nkunu nafu kemm trid tinżel il-pedala u nikkalkulaw l-biħot ieħor xi ħaġa hekk. Il-klaċċ ikun engaged. Jekk ħatafas iktar, il-klaċċ se jkun disengaged, ġifieri ħataqta' free. Biex inti tissettja t-tension ta' dil-katina, aħna bdejna resqu l-gearbox il-qoddim jew lura. Sewwa? Mela, meta rassaqna l-gearbox il-qoddim jew lura, qed inbidlu wkoll it-tension tal-katina mill-gearbox għar-rota. Ġifieri ma tistax tagħmel waħda biss trid tagħmelhom it-tnejn f'daqqa. Dak x'inhu Dina biċċa li tifrankalek ħafna flus bil-speed cameras, dan huwa l-speedo cable. Da mekkaniku ġifieri. Mekkaniku hija bil-wire. Kienet xi ħaġa komuni li la kien 6 volts eventwalment bdew jibdlu għal 12 jew mhux daqstant. Mhux daqstant ta' fuq motur iktar fuq karozzi kienet tkodik. Għaliex karozzi kollha ħafna iktar electrical load, fanna li għandek tnejn. Fuq motur 6 volts xorta kien jaħdem u jaħdem sew. Dik il-bażi tas-sit. Din hija l-bażi tas-sit. X'qed tagħmel? Qed nigriża għaliex din qed tiċċaqla, ovvjament aħna konna edna li il-motur Il-molla hawnhekk. fiha l-molla u l-partijiet li jiċċaqalqu qegħdin nigriżjawhom. F'għandek ħadid qed iħokk ma' ħadid sewwa. Min ivvintat għajt il-patent, ja, min jaf kemm dam jaħsibha biex. Ma toqgħod qis fiha l-ħsieb għax fiha ħafna tidwil. Le, mela. L-idea ma li kollok tal-pivoting naħseb. Eżatt, ġifieri inti għandek biss iktar minni. All right, mela. Istu waħlu l-komplement tas-sit, x'taħseb? Fejn? Mela. U daħlejn jaħtajjeb għara bil-boltijiet miegħu. Dawr nħolluhom iva. Da spacer fuq u spacer taħt? Spacer fuq u spacer taħt. Il-wisa fuq u d-dejjaq taħt. Dana il-tlet toqbit huma l-pożizzjoni tas-sit, ġifieri is-sit tik l-option li tersaq skont it-tul tal-rider. Jiena ħanagħmilhom fin-nofs fil-każ tiegħi. Il-tank ta' żejt? Qabel it-tank ta' żejt inwaħħlu l-bracket tal-pedala ta' din in-naħa ħalli nkunu preparati għal-floorboards ukoll. Finalment nwaħħlu nofs it-tank effettivament imma hu n-nofs li fih tpoġġi ż-żejt mhux il-petrol. Eżatt, ħalli sal-darba li jmiss jiena nkun ilħaqt ikkomunikajt it-tank ta' żejt mal-magna bil-pajpiet li hemm bżonn.
Mela issa l-attenzjoni li wara li ġi sprejjat ma nagħmlux. Tfarfira. Aha. Għax kollu trab. Forsi nistgħu nuru anke it-telespettaturi il-forma tiegħu. Hemm issa ħafna ħela ta' spazju fl-istess. Mhux ħala ta' spazju tara għaliex it-tank ta' żejt li huwa dan għandek bżonn 3 litri żejt. 3 litri ħajqodu għaw ġew, però tank liħor li huwa tank tal-petrol mbagħad jidħol ġo dan. Dak l-spazju utilizzat Mhuwiex moħħli, mhuwiex moħħli. Biex ikollok iktar fuel ovvjament. Jista' jkun li tinċalqu l-wires sabbaxxu daqsxejn il-motur. Ħalli naraw x'inhu jiġri. Alright, imqabdin għal Mela, aħna nikkonkludu hemmhekk kif qed taraw progress sar u fil-fatt nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla biex nagħmlu waħda mill-aħħar sensieli propju fuq ir-restart tad-WL tal-1941.